Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista qabel unanimament li l-Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit Nazzjonalista jitlaqqa bid-domanda li ressaq il-kap tal-Partit Adrian Delija. Id-domanda kif maqbula se tkun trid li jkun Adrian Delija li jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. F'diskussjoni miftuħa li matula l-membri kellhom l-opportunità li waslu b'mod liberu l-opinjoni tagħhom kien hemm qbil sabiex joħroġ l-aqwa ġid minn dan il-Kunsill. Fost l-oħrajn kien hemm qbil sabiex ikun hemm domanda waħda. L-Eżekuttiv irrikonoxxa l-validità taż-żewġ petizzjonijiet imresqa fil-jiem li għaddew u qabel unanimament li għandu jkun hemm mistoqsija unika li tirrifletti s-sens taż-żewġ gruppi ta' firmatarji. Qbilna unanimament illi mmorru lejn il-Kunsill Ġenerali bil-mistoqsija li jiena kont invokajt taħt l-artiklu 30C tal-Istatut tagħna u dwar dak kien hemm qbil unanimu mill-Eżekuttiv allura jiena kuntent li s-session li kellna pjuttost maratona ħallit eżitu pjuttost pożittiv. Il-Kunsill Ġenerali Straordinarju se jsir is-Sibt 27 ta' Lulju, iżda se tingħata wkoll ġurnata għall-early voting. Waqt l-Eżekuttiv sar intervent ukoll minn Francis Zamid Dimek, li huwa chairperson tal-Kummissjoni li qed tmexxi l-proċess kollu marbut ma' din il-votazzjoni.